F'Mejju l-gvern se jħabbar proġett kbir fil-qasam tal-edukazzjoni. Żvela dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt attività politika fin-Nadura Għawdex. Wasalna fil-final ta' taħdidiet biex jkollna investiment ieħor kbir ħafna f'pajjiżna illi joħloq aktar xogħol, li joħloq aktar opportunitajiet, li joħloq aktar riċerka għal ħbieb tagħna studenti, għal ħaddiema, għal-ħbib ta' Malta kollha, wow, dex kollu. Din hija xhieda ta' dak li wiegħed il-Prim Ministru qabel l-elezzjoni li l-ħidma tal-gvern ma tiqafx mal-kampanja elettorali. Joseph Muscat fakkar li l-proġetti li qed iħabbar il-gvern ma jiġux mix-xejn iżda huma sinjal ta' gvern li ilu jaħdem u li se jkompli jaħdem. Il-Prim Ministru rrefera għall-aħħar statistika dwar id-deficit f'pajjiżna li issa huwa fl-inqas rata li qatt kien f'dawn l-aħħar 20 sena. Li ngħidu żdied ix-xogħol qatt ma kien hawn xogħol daqs illum. Naqas il-qatt, qatt ma naqas ma kien hawn ftit qatt daqs kemm huwa llum. Ma min huwa qiegħed tiegħu jħoss. Min qatt m'għandux xogħol tiegħu jħoss, min għandu xogħol bil-prekarjat tiegħu jħoss. U l-iżball li ma rridux nagħmlu jinkommess li qatt ma jsir minn dan il-moviment huwa illi nimlew rasna bil-figuri u ninsew l-esperjenza personali tan-nies. U għarrefera l-ħaddiema tal-kumpanija Pantalesco li se jitilfu l-post tax-xogħol u wieħed li l-gvern se jassistihom biex isibu xogħol alternattiv mill-iktar fiss. U ammetta li dan se jkun faċilitat għaliex il-gvern f'dawn is-sentejn irnexxielu joħloq klima ekonomika li qed iżżid il-postijiet tax-xogħol. Fil-fatt Joseph Muscat ikkonferma li diġà kien hemm interess qawwi minn kumpaniji privati li jimpjegawhom magħhom. Fl-aħħar appell tiegħu il-Prim Ministru qal li l-gvern jeħtieġ li jibqa' saqajh mal-art. Kollox irridu nkomplu nitalmu, nirranġaw u naraw u nduru wara kull persuna. Huwa gvern li rebaħ imma ħajkun li daqs li kieku tilef. U għandek oppożizzjoni li tilfet u qiegħda tkun arroganti daqs li kieku rebħet. U jien ngħid li l-umiltà ħatwassalna u għalhekk kuraġġ kbir ngħidilkom grazzi Għawdex tal-appoġġ tagħkom, grazzi Malta tal-appoġġ tagħkom.